Waħda minn 50 pittura ta' Francesco Noletti se tiġi rkantata f'Obelix Auctions Gallery ta' Għall-Irkant fil-jiem li ġejjin. Din il-pittura aktarx li tmur lura għall-1640 u hija waħda mill-ewwel xogħlijiet tal-artist magħruf bħala l-Maltese maħduma fuq stil still life. Il-pittura tikkonsisti minn oġġetti onja fosthom ta' Pittura, kaxxetta d-deheb u l-ħaġar prezzjuż, vażuni u purtiera tal-belluż. L-oġġetti kollha li jinsabu fil-pittura huma maqjusa bħala affarijiet tal-qalb l-artist. Il-kaxxetta li tinsab fil-pittura ta' Noletti tinsab f'pittura oħra li jagħmel l-istess artist u li kienet irkantata f'Londra fl-1984. Uħud mill-pitturi tal-istess artist baqgħu qatt ma nstabu. Tkellimna mal-irkantatur Pierre Greg Pillow li qalilna dwar il-pittura ta' Noletti. Il-pittura ta' Noletti hija rari ħafna biex issiba u bħala kwadru qatt ma kien hawn kwadru għalbeħ f'Malta f'Irkant u din għall-ewwel darba li dan il-kwadru verament mill-isbaħ ta' Noletti ħajkun qiegħed għall-auction. Din il-pittura tinsab f'pajjiżna hija meqjusa bħala waħda mill-ewwel xogħlijiet tal-artist u qed toħloq interess hekk kif l-istil huwa ta' espressjoni awstera meta mqabbla ma' xogħlijiet dekorattivi u espressivi li jagħmel aktar mammatura. Bla dubju ta' xejn il-pittura turi elementi ta' sinjorità. L-Irkant se jsir bejn l-20 u l-24 ta' frar mill-10 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija fejn kollox se jkun hemm mal-1200 lott irkantat. Il-pittura ta' Noletti se tkun irkantata fl-aħħar ġurnata u se tibda minn 90,000 euro. Fost oġġetti oħra se jkun hemm pitturi tas-seklu 17 u 18, Amara Maltija u barranija u saħansitra ktieli b'waħda minnhom tmur lura żmien il-Gran Mastru Pinto.